iċ-ċenturjun kien bniedem ta' qattani, kien bniedem raf, b'saħħtu, bniedem bla kantunieri, min jaf kien trabba f'Kefrija u f'Ġilied u minn ħajtu tgħallem lezzjoni waħda illi miskin min ikun minn taħt, mela għamel li tista' biex tkun minn fuq u rexxielu. Għax sar il-kap ta' ġgajta ta' soldati li ma nqogħdux ninnidu ruħna, soldati kienu n-nies ta' qattani li kienu jinġabru biex joħorġu l-kefrijiet kollha fuq ħaddieħor. U dana kien il-kap tagħhom. U tawh f'idejh dak li qalulu li kien is-sultan. Għax Ġesu jgħid li hu s-sultan. U neħsajl dak ċenturjun li jgħid issa nurih min jikkwandaw, jikku xejn jew u ħallihom liberi u l-passjoni kollha kienet riżultat billi dak ċenturjun ta' malo libera kif ngħidu free for all għamlu li tridu bih l-importanti toħroġ dak issa li bitu. Dik biss. U għatjalla dal-ispettaklu kollu, jaf nimmaġinaħ illi ġo fih kien hemm dik is-superbja illi tara bil-kmanda issa bil-paroli kollha tiegħek ara fil-wasal. U din hija l-istorja ta' kuljum, mhux l-istorja biss ta' Ġesu, imma ta' kuljum fid-dinja tagħna tal-lum. Fil-korriduri tal-poter tad-dinja, fin-negozju, fil-ħajja, kulħadd irid jikkwanna. Min jiflaħ jakkes lil min hu dajjef. Jekk għandek ċans ħudu u minnu. U ċ-ċenturjun hekk kien. Imma fl-istess ħin dil-kefrija tal-qalb tal-bniedem kemm hu diffiċli ħudu illi bħal Ġesu nemmnu li taħta hemm raġġ ta' dawl u ta' tama u ta' tieba, hemm żerriegħa ta' mħabba u ta' tjubija. U meta għamlulu li kellhom jagħmlulu, ġeru u kisruh u biċċuh u anke mejjed, nifdulu qalbu, dan ċenturjun ra kollox u meta miet Ġesu. Nistħajjel jiena bħalma jġibu fil-films illi qatra mid-demm u l-ilma li ħarġ minn qalb Ġesu ġew fuq għajnejh u għajnejh infetħu. U qal dan hu l-ibn tagħna. Illi fetaħ qalbu u dik il-qatra illiberat it-tjubija kollha li kienet mobbija taħt il-kefrija ta' dan iċ-ċenturjun. U jiena nistħajjel li l-aħħar nifs ta' Kristu kien għal dan iċ-ċenturjun l-ewwel nifs ta' bniedem b'ħajja ġdida. Dan tassew binalla għal iċ-ċenturjun. U fih ħass xi ħadd jgħidlu inti mhux ukoll binalla.